Għal din is-sena x-xahar ta' April kien differenti mis-snin ta' qabel dan hekk kif kien xahar li matulu niżlet aktar xita kif ukoll esperjenzajna temperaturi baxxi. Fis-sqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ntqal l-ewwel ġimgħa ta' April ġabet magħha l-aktar ġurnata mxarba, l-aktar temperatura baxxa kif ukoll l-aktar bufura ta' riħ b'saħħitha. Temp li mhuwiex assoċjat mal-istaġun tar-rebbija. Wara l-bidu xogħol li kellna fir-rebbija ta' din is-sena, f'April niżlet 28.6 mm ta' xita, 9.9 mm xita aktar minn norma. Barra minn hekk it-tieni ġurnata ta' April kienet l-aktar waħda mudlama kif dakinhar kellna biss satejn ta' xemx. Min-naħa l-oħra, l-unika maltempata bir-rat li kellna matul ix-xahar ta' April kien hemm matul il-5 jum. L-inqas temperatura f'April niżlet għal 8.6 gradi Celsius u kienet imkejla fis-7 jum tax-xahar fil-waqt li l-ogħla temperatura laħqet l-24.6 grad Celsius fit-tieni nofs tax-xahar. It-temperatura medja kienet ta' madwar 16 grad Celsius li jfisser li April kien aktar kiesaħ mis-soltu. Dan hekk kif is-soltu t-temperatura medja tkun ta' 16.4 grad Celsius. Mill-banda l-oħra t-temperatura medja tal-baħar kienet 0.4 grad Celsius ogħla minn norma ta' 16.3 grad Celsius. Minkejja li t-temp xitwi kaxkar aktar mis-soltu, April kien xemxi iżjed minn norma kif is-sigħat xemxin imkejla ammontaw għal madwar 270 siegħa. Intant għalkemm ħafna ħasbu li se nibdew ingawdu temp sajfi aktar kmieni mis-soltu, l-ewwel nofs ta' Mejju kien bil-ħalbit tax-xita b'temperatura li qed varja sew.